Daħlu fis-seħħ multi aktar ħorox għal min jabbuża mill-karta tal-parkeġġ għal persuni b'diżabilità magħruf aħjar bħala l-Blue Badge. Dan wara li din il-ġimgħa l-Parlament approva l-att li jipprovdi konċessjonijiet ta' parkeġġjar għal persuni b'diżabilità. Kull min qabad juża l-Blue Badge mingħajr ma jkun intitolat għaliha, jiffalsifika jew iħajjar lil xi ħadd biex jużah b'mod mhux xieraq, jista' jeħel multa bejn €230 u €500 filwaqt li l-vettura tiġi rmunkata. Taħt din il-liġi jekk persuna tinstab ħatja għat-tieni darba tista' teħel multa ta' mhux anqas minn €1000 u mhux aktar minn €1500 u jsir l-irmonk tal-vettura. Il-Kummissarju għall-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità Oliver Scicluna innota b'mod pożittiv dawn il-bidliet. Naħseb tajjeb li nibdew mill-punt li ma kien hemm xejn li jirregola l-ħruġ tal-Blue Badge u l-użu tal-Blue Badge. Jiġifieri għall-ewwel darba f'pajjiżna għandna liġi. Dan jiġifieri wara 20 sena ta' ħruġ ta' Blue Badge, jiġifieri rajna 20 sena li fihom seta' jsir abbużi kemm jista' u fil-fatt isiru ħafna abbużi. Issa biex toqtol l-abbużi mill-lum għall-għadda huwa diffiċli, però dan kien l-ewwel pass. Għalhekk jiena fimni mingħajr dubju nfaħħar il-kuraġġ tal-Gvern li aċċetta il-proposti tal-Kummissjoni stess li tidħol din il-liġi. Apparti multi ħorox se jkun hemm kontrolli aktar stretti fuq loti tal-Blue Badge. B'din se tibda tingħata wara l-applikant jiġi eżaminat minn bord magħmul minn 3 professjonisti fil-qasam tas-saħħa. Se jkun hemm 3 persuni jassessjaw il-persuni. L-eligibility criteria ħadd tkun qed tiġi aktar ristretta, jiġifieri dawk in-nies li jkunu qegħdin fuq il-borderline joħdu biex jew le hemmhekk se naraw li l-persentaġġ ta' min joħodha jonqos. Il-Gvern innota kif din ir-riforma se tkun qed issaħħaħ is-servizzi mogħtija lil min verament għandu bżonnhom u twaqqaf kull tip ta' abbuż li jista' jkun ta' ostaklu għal min hu verament intitolat għas-servizz.